Messaġġi bejn Melvin Tewma u Jorgen Fenech li ġew ppreżentati fil-qorti fis-36 jum tal-ġuri ta' Jorgen Fenech mixli bħala l-mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia juru kif it-tnejn kienu jiddiskutu x'kellhom jgħidu lil Johan Cremona u kif kellhom iwaslulu ċertu messaġġi. F'messaġġ Fenech jgħid lil Tewma biex iwassal lil Cremona li kien hemm kwistjoni dwar tradiment fil-waqt li jagħti istruzzjoni biex jistenna madwar siegħa qabel iwassalu l-messaġġ. Fenech jgħidlu wkoll biex iżejjinha u jistudja sew b'Tewma jwieġbu li kien se jiktibha bil-kwiet. F'messaġġi oħra Tewma jgħid lil Fenech illi ma kellux abtit joħroġ mid-dar minħabba l-inkwiet li kien ġab miegħu il-qtil ta' Caruana Galizia. Il-prosekuzzjoni ppreżentat ukoll konverzazzjonijiet fuq l-applikazzjoni Signal li skont Tewma kienet installata minn Fenech. F'waħda minnhom Fenech iwissih biex jibqa' sod. Tewma spjega li b'dan kien qed jgħidlu biex ma jikxefx informazzjoni dwar il-każ. F'konverzazzjoni oħra Fenech jistieden lil Tewma biex jiltaqgħu u jgħidlu biex jieħu lill-ibnu miegħu. Tewma spjega li lan kien li t-tfal ikunu jistgħu jilagħbu flimkien waqt li hu u Fenech jitkellmu privatament. Dan seħħ f'mument meta Tewma kien għadu kemm sar jaf li Vince Muscat il-koħħu kien qed jikkoopera mal-pulizija. Il-messaġġi kienu ssettjati biex jitħassru awtomatikament wara 5 minuti. Fenech jinstema' wkoll jgħid lil Tewma li se jirbħu b'Tewma jwieġbu li jittama li ma jinqabdux. Meta mistoqsim il-prosekuzzjoni Tewma qal li b'dan kien qed jirreferi għal fatt li ma jinqabdux brabta mal-każ. Ġew ppreżentati wkoll messaġġi dwar kuntatt ma' Alfred De Giorgio fil-ħabs. Tewma jistaqsi lil Fenech kif jista' jikkomunika miegħu. Fenech jgħidlu li se jgħaddilu numru permezz ta' SIM card barranija. Fenech jassigurah li l-kwistjoni kienet se tissolva fi ftit jiem u jgħidlu biex jafdaħ. Tewma tenna li għalih Jorgen Fenech kien il-mandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. ċaħat ukoll li Keith Schembri għattaħ flus biex tinqatel il-ġurnalista u qal li kien isemmi lil Schembri għax dak iż-żmien kien ipoġġieh fl-istess keffa ma' Fenech. Il-ġuri issa jissokta għada fid-9 ta' filgħodu.